taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Għall-inqas araħħa dik għandha nofs bis-sejma mhux bħalli ieħor jew bħalli malma tiegħi kieku qartit bis-semek. Dik innaqra wkoll biżżejjed. Mhux ħsiba biex tqabbad nissa jindaw kif ħanfarfarhom. Mela kien neħħihom ħankun naf fejn hu posthom u wara. Ejja naqraw, emmedi. Ejwa narakom. Illum ma Hazel ħanaqbdu, Hazel u l-kostum tas-sirena. Ma temmix ġara llum fil-break? Hazel lanqas laħqet daħlet mill-bib ta' barra. Ir-rakkonti qatt ma kienu jonqsu min-naħa ta' ċkejkna Hazel, x'ġara l-iskola, x'labu waqt li kienu qed jistennew it-trasport, kif kien il-lunch ta' Thomas, jew xi storja qratilhom l-allima. U Hazel terġa' tkompli. X'ġralu Gabriel, x'qaltilha Valentina, x'ħajamlu għada waqt il-ħarġa, x'rat fuq it-television u miljun ħaġa oħra. Hazel kellha 8 snin. Kull min kien jafa mill-bogħod jew mill-viċin, kulħadd l-istess opinjoni. Kulħadd sentenza waħda. Kemm kienet bil-għaqal din it-tifla? Hazel kienet tħobb tmur l-iskola. L-għaxqa tagħha titgħallem u tilab ma' sħaba. L-allima kollha kienu jafu kemm hu bindjenti u edukata Hazel. Tinteressa ruħha f'kollox u f'kulħadd u tħobb tgħin. Is-suġġetti favoriti ta' Hazel kienu l-lingwi. Kienet tħobb mod partikolari tikteb il-komponimenti. Dan għaliex hawnhekk kien ikollha ċans tesprimi l-kreattività tagħha u timmaġina. Kienet toħroġ bi stejjer li l-allima lanqas qatt ma kienet toħlomhom. Hazel ġieli qrathom lil mama. Minn fejn iġġibhom dawn l-idejat? Kienet ta' sikwit titħaq il-mama. Id-dar ukoll kienet tifla ideali, tħaffef fil-homework, tilab maħuta u tieħu gost meta l-mama titloba tgħinha f'xi faċenda tad-dar. Lil Hazel xejn ma kien idejjaqa. B'kollox kienet tħobb pjaċir. Imma l-attività favorita tagħha kienet waħda li tisboq bil-qabda lill-oħrajn kollha. Hazel kienet tħobb tilbes il-kostumi u timmaġina u toħlom. Irħila tilbes il-bis kont il-burdata u tintilef dinja ta' fantażija. Titkellem ma' nies immaġinarji, tisfen taqbes id-dur u tagħmel l-akrobaziji. Waqt li kienet tkun mitlufa fil-logħob, ftit kienet tagħti widen il-kumplament tal-familja. Bilkemm kienet tkun taf x'qed jiġri d-dar. Xi tpoġġi l-kuruna fuq rasa, ħalliha tidħol f'dinja ta' ħolm, timmaġina li hi xi prinċipessa. Ġieli kienet toħloq xi kostumi stess, tagħmel xi parġwienaħ bid-drapp u l-firdi ferru u timmaġina li xi farfetti kolorit. Imbagħad poġġi l-imħadet mal-art ta' parsi fjuri u toqgħod taqbes minn fuq waħda l fuq oħra daqs li kieku kienu fjuri. Kultant kienet taqqad xi libsa bil-karti, boros, tejp jew sigarelli, malli tlesti lena tagħha tilbes xi żarbun tat-takkuna minn tal-mama u timmaġina li xi mudella popolari. Waqta kemm kienet tibda tek-tek fil-kuritur twil miexja minn tarf sal ieħor terġa' lura daqs li kieku qed tara xi udjenza li ma bħala. Ew xi ngħidu meta tilbes il-kostum ta' infermiera jew tabiba. Imsieken il-pupi u s-soft toys li kien ikollhom joqogħdu għal kull tip ta' eżaminazzjoni, struzzjonijiet, mediċini immaġinarji u ma tonqosx ukoll xi injezzjoni. Skartizza. Skartizza. Bitni, ħanaqralkom l-aħħar biċċa. Kultant kien ikollu joqgħod għal dan, kollu il-papa wkoll. Skartizza fejn qiegħda? Ħajkolli mmur. Issa sew, issa daw kif ħam. Qed taraw trab. Lew. Lesti.